L-aġenzija tal-klassifikazzjoni tal-Kreditu Standard & Poor's ikkonfermat ir-rating BBB+ għal pajjiżna filwaqt li qalet li l-ġejjieni ekonomiku huwa stabbli. L-aġenzija nnotat li l-prospetti ta' tkabbir ekonomiku għal pajjiżna jibqgħu b'saħħithom meta mqabbla mal-kumplament taż-żona Ewro. Tikkunsidra wkoll il-banek Maltin b'saħħithom fejn jidħol il-kapital filwaqt li taraf li d-dejn pubbliku qiegħed jonqos. Fir-rapport tagħha l-Aġenzija tinnota tkabbir ta' 3% fl-ekonomija Maltija is-sena li għaddiet u tbassar li l-ekonomija ta' pajjiżna se tikber bi 2% fis-sena għal 4 snin li ġejjin. Jingħad ukoll li l-ekonomija Maltija se tikber b'rata aktar maġla mill-kumplament taż-żona Ewro grazzi wkoll għal numru ta' investimenti fis-settur tal-enerġija. Fosthom l-interconnector bejn Malta u Sqallija, il-bini tal-impjant tal-gass u l-ftehim bejn Malta u Shanghai Electric Power. Huwa maħsub li dawn il-miżuri flimkien ma' traħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jwasslu għal domanda domestika ikbar. Ir-rapport jikkunsidra li se jorħsu l-kontijiet tal-enerġija għan-negozji u jinnota wkoll iż-żieda fl-ammont ta' ħaddiema nisa. Standard & Poor's tinnota li d-deficit ġenerali tal-Gvern is-sena li għaddiet kien ta' 2.1 tal-prodott domestiku gross, tnaqqis mit 2.7% is-sena ta' qabel. L-Aġenzija tgħid li tista' żżid ir-rating ta' pajjiżna jekk il-programm tal-Gvern ikompli jkattar it-tkabbir ekonomiku u jnaqqas id-dejn b'rata aktar maġla.